Dak li seħ fi Strasburgu huwa kapitlu ieħor illi kixef l-inkwiet li hemm fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Dan kif it-tlieta filgħodu l-MPs Laburisti Alexa Giussaliba u Daniel Attard astjenew milli jivvotaw għal Roberta Metsola. Minkejja illi d-direzzjoni tal-mexxej Laburista Roberta Bela kienet waħda ċara. Tali pass meħud miż-żewġ MPs li ġejjin mill-faxxa ta' Joseph Muscat urta lil Bela u t-tim tiegħu. Fost oħrajn lill-preżentatur u esponent Laburista Manuel Mikallef illi fejn fuq il-medja soċjali saħaq illi m'hemmx prinċipju f'astensjoni. Huwa ċar illi Mikallef qiegħed jipponta subajh fil-konfront ta' Giussaliba u Attard fejn iddeskrivihom mingħajr prinċipju għad-differenza tal-MP Thomas Bajjada illi qobda l-ordnijiet ta' Bela u vvota favur Metsola. Mil-banda l-oħra, l-uffiċjal tal-Gvern u ex-Segretarju Ġenerali tal-Labor, Jason Mikallef, attakka lill-medja indipendenti għaliex skontu qed iwettqu bullying fuq sħabu għax huma kienu konsistenti u żammew kelmthom mal-elettorat botta ċara u tonda fil-konfront ta' Roberta Bela illi bosta Laburisti qed jgħidu li biddel in-narrattiva tiegħu fil-konfront ta' Roberta Metsola. Intant, matul il-jum tal-erba' Netnews staqsa lill-MP Laburista Alexa Giussaliba għal xiex ma vvotax lil Roberta Metsola. Giussaliba jisħaq illi għamel dan għax skontu iġib l-interessi tal-pajjiż l-ewwel u ironikament għax għandu il-prinċipji. Dan fil-waqt illi fost oħrajn spjega li ma qamx iċċabċab u jiċċelebra li rebħet minħabba l-fatt li Metsola indirizzat lil Lorenz Gonzi bħala il-Prim Ministru tagħha, meta fil-verità din ma hija xejn ħlif spin elettorali tal-Labor għaliex l-ex Prim Ministru ta' Malta kien fil-Parlament flimkien ma' ex Prim Ministri ta' stati membri oħrajn u għal daqstant irreferiet għal Lorenz Gonzi bħala il-Prim Ministru li daħħal lil pajjiża fl-Unjoni Ewropea. Kont inkun naħseb ipokrita wkoll għaliex fl-aħħar mill-aħħar ma ħassejtx illi għandi l-bieraħ niċċelebra l-fatt illi persuna illi saftit tal-ġimgħat ilu ftit ġimgħat qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kienet fl-istess kamra illi kont jien fejn qamu iċabxbu id-deputati l-oħrajn u dina għażlet illi tirreferi għal Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru tagħha. U jiena dik it-tip ta' attitudni ħassejt illi l-bieraħ wara l-vot illi jittieħed ma niċċelebraħiex. Ma' Netnews Giussaliba b'mod mill-aktar ċar attakka l-pożizzjoni li ħa Roberta Bela kif huwa insista illi baqa' konsistenti ma' dak li qal tul il-kampanja elettorali għad-differenza ta' Bela. Jiena ma nħoss li f'kampanja għandek tgħid mod u fil-kampanja qed li ma nistax nappoġġa lil Roberta Metsola. U mbagħad jgħaddi xahar mill-elezzjoni niġi hawnhekk u nagħmel bil-kontra. Jiena għalija l-kredibilità hija xi ħaġa importanti ħafna. Francesco Catania, Netnews.